Raġel ma jistax jibki, raġel ma jistax ikun dajjef, ix-xogħol jagħmlek raġel, raġel irid jipprovdi għall-familja, raġel bil-fors irid jirnexxi, raġel għandu jżomm il-problemi għalih. L-4 ta' Ottubru l-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa tiċċelebra l-Jum Dinji tas-Saħħa Mentali bil-Fondazzjoni tal-President għal ġid tas-soċjetà. Din is-sena tiffoka fuq ir-rata allarmanti ta' suwiċidi minn irġiel f'pajjiżna. Ir-riċerkaturi li l-maġġoranza tas-subien bejn l-14 u l-15 sena qed isibuha aktar u aktar diffiċli biex jikkomunikaw l-emozzjonijiet tagħhom u biex jaqsmu x'qed iħossu. Iċ-ċifri juru li l-maġġoranza ta' dawk li jagħmlu suwiċidju huma irġiel. F'pajjiżna fl-2017 20 minn 25 li jagħmlu suwiċidju kienu irġiel. Fl-ewwel 6 xhur tal-2018 10 minn 12 li jagħmlu suwiċidju kienu irġiel. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li matula tniedaw wkoll messaġġ uffiċjali biex l-irġiel ifittxu l-għajnuna, il-President ta' Malta Mary Louise Colero Preca enfasizzat l-importanza li tkun miġġielda l-istigma li l-irġiel m'għandhomx juru dufija. Il-psikjatra David Cassar appella li wasal iż-żmien li jiżviluppa servizz speċifiku biex ikun hemm prevenzjoni tas-suwiċidju. Xi ħaġa li magħha qabel ukoll il-Kummissarju għas-Saħħa Mentali John Kakija kif innota li l-irġiel kapaċi jfittxu l-għajnuna jekk isibu għajnuna speċifika għal bżonnijiet tagħhom. Preżenti għall konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll Stephen Spiteri, kelliem tal-Oppożizzjoni għas-Saħħa f'turija ta' appoġġ għal din il-kampanja hekk importanti. Kun raġel, għażel l-għajnuna.